Il-Ministru Ostingat, dan huwa it rekord tiegħu. Ħames sninilu kien qal il lest jilab il-flus li serjal u l-fabbriki kollha tat-tessuti. Nilab il-flus li sa xar oħra ma jkonni fabbrika waħda tat-tessuti għal Malta. Ostingat kien il-Ministru li taħtu għal qed Malta li għal tant snin li lil pajjiżna bħala punt mal-kumplament tad-dinja. Kien il-Ministru li taħtu t-tarz il-fett 70 miljon għalix persona barranija im qabda min gvern ħaret stima fuq iż-żewġ vapuri tal-Fairmount li lanqas kienet kopri l-materja prima. Il-Ministru Austin Gatt kien responsabbli minn kontijiet ta' dalu l-ilma u fl-2008 u jgħet li jgħak il-prezz ta' zejt jonqos taħt il-85 dollaru l-barmil joħsu l-kontijiet. Għal-ferm il-mini. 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 għal ferm il garanzija għal ferm il mini għal ferm il mini għal ferm il mini ferm il mini għal ferm il il Imma minn l li presta raħas sa' inqas minn 70 dollaru l-barmil, il-kontijiet u lew u mux raħsu. Għad kien il-ministru responsabli għall loti tal-kontrat l-BWSC bi kumpanija daniza ti tender wara l-gvern biddel il-liġi ambientali. Taħt Ostin Għad, metan bijet il multakom inatat bxejn art fil awra li kienet tiswa 10 miljon euro fl-2007 kien wiegħed li l-art ser tiġi lura f'idejn il-Maltin. Tajjeb li naqta l-kurzità ta' ħafna min-naħħa l-oħra u ninformhom illi bdejna il proċess legali prefiss mill-kuntratt beħ biex dik l-art noħdu għalura. lum l-art għadha ma f'idejn il-poplu Malti. Ostingat kien responsabli u koll mill Malta, u fl-2007 kien wiet li fizmin sentajn il-linja nazjonali ser ta' profit. l L-R-Malta u koll għadma ma l-ura mill-profittibilita. Għanna bżon sentajn uħra biex naslu għal profitabilita Minn flok, sentajn l-ermol taġit quddiem il-parlament u talbet 52 miljon biex tibqaħajja. Ostingat u għar responsabli u koll mil tal-parlament il-ġdijt, imma taġi mistoqsi kem ser jiswa u minn fejn ser iġib il-flus, u li miħiex kompetenza tijaw, imma tal-ministru tal-finanzi. U Ostingat u għu koll l-istess ministru li wieħed il-ħol-in taħ-5.600 impieg ġdijt fi smart City. Imma jessa l-istess Austin jgħat li għax il-gvern mażar maċ il-pumping station fil-Kalkara, Smart City, ma domx marbuta li juħol u imqar impjekujħet. Fl-2008, meta kienet iżur Smart City, il-Ministru Austin Gatt jgħat li l-proġett ser juħlo eluf ta' impjegi. It will create a minimum of 5,600 jobs, which I have little doubt will be taken, or most taken, by multi-students. Iżda dġematin ilu il-ministru Austin id-dikjara ek. Sa, memm dobbligu ta' asimpik viħed. U għan saqsa deputati nazjonalisti dwar min għandu jerfa responsabilta' politika għal-dak ġara. l L-eks-ministru ta' trasporġez Muljet jgħajt li min kien involut floti tal kontratta ta' Smart City għandu jasumi responsabilta politika. Min ta' sepp li għandu jihur responsabilta politika l-fat li smart city manda lebda obbligu ta' impik wieħed kif għal il-ministru Ostinga? Responsabli għalija. Ostinga, tiġi firri? Responsabli għalija. Muljet jgħajt li kullħat jaf għal min għet jirreferi. U minu responsabli għalija? Kullħat jaf. Deputati nazjonalisti oħra kienu skomdi għajdu min serjer fa' responsabilta politika. Għet jenaħt li smart city. Time up. Time maġġil ta' skużaw. Għax l Għandix Għastin għat għalli memx obbliki ta' minn Smart City, mandux jassumi responsabilta politika. Għasem mela f'dak il-kassa għasin li rigward Smart City, minn għandu jassumi responsabilta politika għal-fat li għasandu mobbliku tam Skont rapport għal-KPMG li fuq il-Parlamenti vota biex japprova l-proġett ta' Smart City, sal ta' din il-sena kellu jkunem 2800 impiegat ftan il-proġett. Mijiet ta' familji inkluż za' u attendew għal Red Touch Phone Family Day li ġiet organizzant għal ħadd mill-11 ta' filgħodu il qoddim Attività maħsuba biex jinżam kuntat ma', -ma l-eluf ta' klijenti li Red Touch Phone diġa għanda u moħrajn li naqdu ma' Red Touch Phone għall-ewwel darba. Matul il-jum zar diretta ċfon Family Day il-mexxej laborista Joseph Muscat li kellu l-okkazzjoni li jiltaqgħu jitkellem ma' familji preżenti. Iċ-Chairman ta' One Jason Mikallef tkellem dwar il-ħsieb tal-kumpanija li din il-festa tiġi organizzata aktar spiss. Libjan ta' 23 sena resident l-awra jinsam fil-periklu tal-mewt, wara li da itta ta' sikkina matul il-lejl tal-ħat. Jirriżulta li Libjan mar ferut l-ansa tal pulizija tal-awra għal-ħabta tal-erba u kwarta fil ħodu il pulizija ċemplu għal-ambulanza li ħadet li Libjan l star mater dej fenġi ċertifikat li għet il-sofri gravi u jinsaf fil-periklu li jitlef ħajtu. Fu il kas infetħet inkjesta maġisterjali. Il-bira s-saret l-ewel t tal muturi minn du t-lefħajtu s sewi italjan Marco Simoncelli, finċident waqt il-moto GP tal-Malazja. Il-telfa tal taljan deret friska f-mohi s-sewwi asħabu, tant li Valenzia fejn s-saret it-tappa tal-bira saret tifkira għal Marco Simoncelli. Tabbaru kolli ċirkuit fil-lokalità ta' Mizzano fil-Italja. Fen se jkun qed jissemma għal Simon Celli li twilet u trabba f'lokalità reb ħafna ta' dan iċ fil-villaġġ ta' Kattolika. <gry>